Il-backbencher laburista Edward Zammit Lewis għal darb'oħra xeħed ir-responsabilità maġġuri tat-tiġrif tal-binjiet u s-sigurtà tal-poplu Maltu Għawċi fuq il-periti. Net News saqsa l-eks Ministru jekk issa femx dak li ridu jgħidu l-Kamra tal-Periti u jekk tkellimx mal-istess Kamra, b'Edward Zammit Lewis jisħaq li hu ma jinteressax mit-teknikalitajiet għaliex hu mhux perit u essenzjalment ma jifhimx. Il-periti wkoll għandhom ikollhom livell ta' self-regulation illi naraw li dal-inċidenti ma jinqalawx. Mistoqsi jekk tħassbux is-sitwazzjoni preżenti jekk għandux fiduċja li l-Maltin u l-Għawċin flimkien mat-turisti li jżuruna jinsabux siguri huwa tax jifhem li l-iżvilupp ekonomiku wassal propju għal dan it-tip ta' inċidenti. Li jkollna ġid ekonomiku, però min-naħa l-oħra ikonna salvagwardja għan-nies u dik il-pożizzjoni tiegħi u nerġa' ngħidha kemm qabel u kemm wara li kellimt il-Perit Pizzu. Nablu ma jekk ma sarx skavar, il-Kamra tal-Periti tgħidu ma sarx skavar. Ġifieri fuq dik il-punt qed nistaqsik. Jiena m'iniex perit, jidhru li min kiteb il-ġurnalist ma nafx hekk kiteb x'inti jidher li su perit u jekk kavar. Jiena ma jinteressanix mill-iskavar, jien jinteressani li pajjiżna jkun sikur. Intant id-deputat laburista Amanda Spiteri Grek iddeskriviet l-istess konsegwenzi ta' dan l-iżvilupp ekonomiku bħala sitwazzjonijiet illi qegħdin naffaċċjaw. Xi kultant nammettu li s-suċċess iġib ċertu sitwazzjonijiet fil-ħajja tagħna. Is-sigurtà fis-siti ta' kostruzzjoni spiċċat mill-ġdid fl-aħbarijiet wara l-każ din id-darba fiż-żona ta' Paċivil hekk kif ftit tal-jimilu krollat binja fil-qalba tal-Mekka tad-divertiment f'Malta. Bil-konsegwenza li sal-lum grazzi għal ħidma konġunta tal-BCA, il-Pulizija u ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili għatem nies evakwati, stabbilimenti, ħwienet, uffiċini u diversi residenzi affettwati.